3 ta' Diċembru 2022. Ġurnata bħall-oħrajn. Diċembru, ix-xahar tal-miliet kien diġà beda it-tiżjin għal din il-festa kbira. Iż-żagħżugħ Jean-Paul Sofija joħroġ mid-dar sabiex imur ġurnata xogħol propju f'dan is-sit ġewwa Kordin. Ħareġ għax-xogħol iżda ma daħalx. Mur għidlu x'kien hemm lest għalih. Mid-dar tal-ġenituri tiegħu Jean-Paul Sofija ħareġ u ġi hawnhekk ġewwa Kordin sabiex jgħaddi l-ġurnata tax-xogħol tiegħu. Ġi propju sabiex iwassal għodda lill-ħaddiema illi kien hawnhekk. Hawnhekk kienet qiegħda tinbena fabrika u allura ma kienx Jean-Paul Sofija biss il-ħaddiem illi kien hawn fuq il-post tax-xogħol. F'dan is-sit li hawn warajna u li huwa kroll kif qegħdin taraw, kien hawn diversi ħaddiema oħrajn, fosthom ħaddiema barranin. Kollox deher normali. Il-ħaddiema kienu fuq il-post tax-xogħol. Ix-xogħol kien għaddej, il-fabrika kienet qiegħda tinbena. Fil-fatt kienet diġà nbniet l-ewwel u t-tieni solar f'din iż-żona industrijali f'Kordin. F'mument minnhom is-skiet li kien hawn inqata' b'teżżiż. Deher ċar li l-bini kien qed iċedi, beda jikrolla. Dak li deher bini normali issa kien qed jiġġarraf, kien qed jiġġarraf fuq il-ħaddiema. Kien qed jiġġarraf fuq dawk kollha illi kienu f'dan is-sit. Inkluż iż-żagħżugħ Jean-Paul Sofija. F'daqqa waħda il-bini teżżeż, il-bini ġarraf u ġarraf fuqhom. Minn flok binja ta' żewġ solari, issa kien fadal biss it-terrapin. Issa kien fadal biss is-skiet. Issa kien fadal biss l-labra. Issa kien fadal biss il-biża. Kien fadal biss il-biża illi numru ta' ħaddiema setgħu tilfu ħajjithom. Kif il-fatt ġara lil Jean-Paul Sofija. Il-binja l-fabrika kienet waħda kbira. U għalhekk it-traċedja setgħet kienet waħda kbira ikbar milli fil-fatt ġrat. Għaliex kien hawn diversi ħaddiema fuq dan il-post tax-xogħol. Immedjatament bdiet tiġri l-aħbar illi ġewwa Kordin kienet ikkrollat binja u ġewwa kien hemm in-nies. Ħadd sa dak il-ħin fl-ewwel ħinijiet ma kien għadu jaf id-dimensjoni kemm se tkun kbira din it-traċedja. Żgur li ħadd ma kien jaf ukoll li din it-traċedja kienet se tkun il-bidu ta' mixja twila, kienet se tkun il-bidu ta' mixja twila mhux biss għall-familja ta' Jean-Paul Sofija ma għall-pajjiż kollha. Ħadd ma kien qed jimmaġina li dik il-ġurnata li din il-binja li hawn warajja se tkun qiegħda tibdel id-dimensjoni anke politika ta' dan il-pajjiż ta' kif inħarsu lejn l-industrija tal-kostruzzjoni. Immedjatament fuq il-post waslu il-protezzjoni ċivili, waslu l-pulizija, waslu l-ambulanzi. Bdiet it-tfittxija, bdiet tingħata l-ewwel informazzjoni, ma kienx għadu magħruf kemm hu l-ammont ta' ħaddiema li hemm fuq il-post, ma kienx għadu magħruf jekk kienx hemm feruti gravi, ma kienx għadu magħruf jekk hux se jkun hemm imwiet. Bdiet it-tfittxija, tfittxija intensiva madwar il-fabrika kollha. Kien magħruf il-numru ta' ħaddiema kien irnexxielhom joħorġu ħajjin minn dan is-sit, minn din it-traċedja, però kien magħruf ukoll illi mhux il-ħaddiema kollha kien irnexxielhom joħorġu minn dan is-sit. Mhux il-ħaddiema kollha kien irnexxielhom
joħorġu minn taħt it-terrapin. Però ma kienx għadu stabbilit inizjalment kemm huma l-ammont ta' ħaddiema illi kien hemm taħt it-terrapin. Ir-rakkonti ta' numru ta' ħaddiema ta' kif irnexxielhom dawn il-ħaddiema li kienu fuq is-sit joħorġu minn dan is-sit ħajjin huma xokkanti. Uħut minnhom kellhom jirriskjaw ħajjithom sabiex isalvaw. Idha li xwara illi kienu taħt it-terrapin b'xi mod mirakulus irnexxielhom isalvaw ħajjithom. Imma ġewwa issa bdiet jirġa' l-informazzjoni li kien għad hemm żagħżugħ. Kien għad hemm żagħżugħ ta' 20 sena. Illi ġie hawnhekk daħal fis-sit propju fejn qegħdin aħna u kien ilu biss hawnhekk 7 minuti. Kienu 7 minuti fatali għal Jean Paul Sofia. Kienu 7 minuti illi temmewlu ħajtu. Kienu is-7 minuti li għalih kien jixtieq li qatt ma jeżistew. Kienu is-7 minuti determinanti fl-istorja ta' Jean Paul Sofia. Bdew għaddejjin il-minuti, bdew għaddejjin is-sigħat. Beda jikbar il-paniku. Fuq il-post waslet il-familja ta' Jean Paul Sofia. Kien hawn it-tensjoni, kien hawn l-uġieħ, kien hawn il-biża, kien hawn il-biki. Propju fejn qegħdin aħna. Jean Paul Sofia kien għadu ma nstabx, kellhom jgħaddu sigħat twal sabiex dan iż-żagħżugħ ikun identifikat, ikun misjub mill-ħaddiema mill-membri tal-protezzjoni ċivili. Illa li fil-post fejn kien diffiċli biex ikun stabbilit fejn eżattament kien intradam. Il-fiduċja u t-tama illi f'dan il-moment Jean Paul Sofia jinstab ħaj issa bdiet tmut u tnaqqas ma' kull minuta, ma' kull ftit minuti illi kienu għaddejjin. Illa li x'kien qed ikun evidenti illi kien kważi impossibbli illi xi ħadd jista' jibqa' ħaj mirdum taħt it-terrapin, taħt il-briks, taħt il-ġebel li propju hawn warajja. U sakemm kompliet it-tfittxija għal Jean Paul Sofia taħt it-terrapin, l-aħbar ġriet madwar il-pajjiż kollu. Il-pajjiż kollu sar jaf illi kienet ġrat traċedja oħra f'sit ta' kostruzzjoni. U sakemm instab Jean Paul Sofia, il-poplu waqaf u ħaseb. Il-poplu ħaseb f'dik il-familja ġewwa Gwardamanġa illi kien ikkrollala l-appartament tagħha illa li x'kien qed isir kostruzzjoni viċin tagħha. Il-poplu waqaf u ħaseb f'dik il-familja ġol l-Ħamrun illi wkoll l-appartament tagħha ikrolla illa lix intlaqat illa lix kien qed isir xogħol ta' skavar viċin l-appartament tagħhom. Il-poplu waqaf u ħaseb fuq dik il-familja ġewwa il-mellieħa, fuq dik l-anzjana ġewwa il-mellieħa, illi ħelsi ta' ħafif. Propju meta krollat id-dar illi kienet fija u kienet salvata mill-membri tal-protezzjoni ċivili. Marab, xor! U l-poplu waqaf u ħaseb u reġa' ġab quddiem għajnejh ix-xeni ta' Santa Venera tal-familja Paċ, fejn l-om Mirjam Paċ mietet taħt it-terrapin. Propju idha li x'ħdejha kien qed isir xogħol ta' kostruzzjoni. Il-poplu kien irrabjat. Il-poplu rid jipprotesta, il-poplu n-nies rridu jsemmaw leħenhom, iċ-ċittadini kienu qegħdin iħossu li d-drittijiet fundamentali tagħhom kienu qegħdin jiġu abbużati minn persuni irresponsabbli illi kienu qegħdin jagħmluhom ħsara lill-istess industrija tal-kostruzzjoni. Edha lix mhux il-persuni kollha involuti fl-industrija tal-kostruzzjoni huma irresponsabbli. Però l-poplu protesta u niżel fit-toroq kontra dawk li qed jissejħu cowboys. Il-poplu riet illi jkun hemm bidliet, il-poplu riet li jkun hemm infurzar tal-liġijiet, il-poplu riet illi jgħid daqshekk għal din is-sitwazzjoni illi issa kienet qabżet kull limitu. Dan kollu reġa' ġie f'moħħ il-poplu Malti, dan kollu l-poplu Malti reġa' ħaseb fih propju fil-momenti meta hawnhekk kienet għadha għaddejja tfittxija għaż-żagħżugħ Jean Paul Sofia. U wara li kienu għaddew is-sigħat, kienet spiċċat it-tama.
li Jean Paul Sofija jinstab ħaj. U allura it-tfittxi jiddaħlu f'fażi oħrajn. Illi kemm jista' jkun malajr jinstab il-ġisem ta' Jean Paul Sofija. Kien impossibbli li Jean Paul Sofija jibqa' ħaj. U wara sigħat ta' tfittxija Jean Paul Sofija instab. Instab mejjet taħt it-terrapien ġodan is-sit. Żagħżugħ ta' 20 sena illi ħareġ mid-dar biex imur ix-xogħol. Żagħżugħ ta' 20 sena illi ħareġ u ma daħalx. Żagħżugħ ta' 20 sena illi dwaru trid tintrefa responsabilità. Xokkanti x-xena li għaw warajja. Xokkanti l-ammont ta' terrapien. Immaġinaw il-persuni, immaġinaw il-Jean Paul Sofija b'dan il-bini jikrolla fuqu. It-traġedja hija kbira. U għalhekk il-poplu kien irrabjat. U għalhekk il-politiċi tkellmu. U għalhekk is-soċjetà tkellmet għax kellhom obbligu jitkellem. Illa għaliex meta protestaw fuq każi oħra, ħadd ma sema. U allura meta tħarsu lej dawn ix-xeni, meta naraw dawn ix-xeni li hawn quddiemna, il-post fejn miet traġikament Jean Paul Sofija, is-soċjetà għandha bżonn titkellem, is-soċjetà għandha bżonn tkun b'saħħitha. U għalhekk kienet b'saħħitha, u għalhekk l-inkjesta pubblika kienet meħtieġa, illa għaliex proprju. Anke meta tħares lej din ix-xena, tikkonferma il-bżonn ta' soċjetà effettiva quddiem minnu responsabbli għal dawn it-traċedji. L-industrija tal-kostruzzjoni bħal industrija oħrajn iġib magħha diversi perikli. Huwa impossibbli li jkunu evitati l-inċidenti, però għandna obbligu, l-awtoritajiet għandhom obbligu, il-gvern għandu obbligu, l-istat għandu obbligu illi jdaħħal ir-regolamenti neċessarji, illi jagħti l-investiment neċessarji lill-awtoritajiet regolatorji, illi joħloq is-sinerġija bejn id-diversi awtoritajiet, illi jinvesti bis-saħħa, fis-saħħa u fis-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Wara l-2013 l-industrija tal-kostruzzjoni kiblet b'mod sproporzjonat. Prattikament id-dominat kullum kien. Iżda ma sarux l-investimenti paralelli, ma sarux l-investimenti neċessarji fis-saħħa u s-sigurtà, fit-taħriġ ta' dawk li huma ħaddiema, fl-obbligi li għandhom il-persuni li jkunu responsabbli, fil-mod professjonali kif l-awtoritajiet għandhom jagħtu ċertu awtoritajiet. Dan tikkonfermaħ l-inkjesta pubblika. Prattikament konna qegħdin ngħixu f'industrija li qiegħda tikber ħafna, però il-regolamenti huma żgħar u żgħar ħafna. Huma ftit u ftit ħafna. L-investimenti neċessarji ma sarux. U dwar dan il-gvern, l-istat, kien imwissi ħafna qabel saru it-traċedji ta' Mirjam Paċ. Ħafna qabel saru it-traċedji ta' Jean Paul Sofija. Ħafna waqa, ħafna qabel ikkrollaw il-bini ġewwa Gwarda Manġa u ġewwa il-Ħamrun. Għalhekk hemm ir-responsabilità politika. Għal skopijiet tiegħu xi kultant li ma jiftehmux, il-gvern għażel li jinjora l-appelli tal-Oppożizzjoni, l-appelli tal-iżviluppaturi, l-appelli tal-Kamra tal-Periti, l-appelli tal-esperti illi kienu qegħdin jgħidulu illi jekk se jiftaħ is-swieq beraħ għall-industrija tal-kostruzzjoni biex din kompli tikber, hekk ukoll min-naħa l-oħra irid jassigura drittijiet tar-residenti, irid jassigura drittijiet tax-ċittadini, irid jassigura illi din l-industrija ma tikkaġunax iktar elementi negattivi milli pożittivi. Il-pajjiż għandu bżonn il-kostruzzjoni, il-pajjiż ma jistax jgħaddi mingħajr din l-industrija, però ma jistax ikun illi jkollna ekonomija bbażata biss fuq din l-industrija u ma jistax ikun illi jkollna l-imwiet f'industrija illi tista' tkun regolata ħafna
وحفنا أهيار. في البايس تكبر البرسيوني، الأوبينيوني بوبليكا تتكلم تتكلم وتبروتستا. يبدأوا الأول أبلي الانكيستا بوبليكا. الفاميليا تا جان بول صوفيا تبدأ تتكلم وتبرسا بيش يصير انكيستا بوبليكا. دان موش بايس اللي عنده كولتورا بصحتة تا انكيستا بوبليكي، فتيت كينو الانكيستا بوبليكي اللي صاروا. برو فدان المومنت دوار دان الكاس دوار الفات تا كيف كانت ادا تكبر دين الاندوستريا وتحل ديفيرسي مويت، كان وصل المومنت اللي انكيستا بوبليكا تاناليزا انه اسييت امبينستراتيفي وتمشي باراليلا مع انكيستا ماجستيريالي. جوا سواتر يصير الفونرال تا جان بول صوفيا. ايموزيونيت ريفلسيونيت ازدا فوق كلش determinazzjoni li Jean Paul Sofia ma kienx miet għal xejn. Qudiem l-appelli ta' om Jean Paul Sofia, Isabel Bonnici, għall-inkjesta pubblika, il-Prim Ministru Robert Abela jieħu pożizzjoni differenti. Qudiem l-appelli tas-soċjetà, qudiem l-appelli tal-Partit Nazzjonalista, qudiem l-appelli tal-aqdiet, tan-nies, tal-ċittadini, taż-żgħażagħ, tal-ħbieb ta' Jean Paul Sofia. Il-Prim Ministru jieħu pożizzjoni u joħroġ bl-argument illi m'għandix ma tistax issir inkjesta pubblika illa għaliex hemm l-inkjesta maġisterjali illi kienet infetħet mill-Maġistrat. Minkejja dan kollu, minkejja li dan kien argument li anke l-inkjesta issostni li kien żbaljat, il-Prim Ministru anke f'dawn il-momenti inizjali jibqa' determinat, jibqa' qiebes, jibqa' riġidu u jibqa' jsostni li le m'għandix issir inkjesta pubblika biex tistabilixxi r-raġunijiet wara l-mewt ta' Jean Paul Sofia u għaliex ikrolla dan il-bini ġewwa Kordin. Il-bini li jgħu warajna. Anki il-Partit Nazzjonalista ressaq mozzjoni il-Parlament sabiex propju jiddiskuti u japprova illi ssir inkjesta pubblika. L-appoġġ għal Isabel Bonnici u għal John Sofia, għal ġenituri u għal familjari ta' Jean Paul Sofia issa kien madwar il-pajjiż kollu. Irrispettivament mill-kuluri politiċi. Il-maġġoranza assoluta tal-poplu kienet maquda wara din il-familja li kienet qiegħda titlob biss inkjesta pubblika. Biex issir ġustizzja totali, trid issir inkjesta pubblika. Kif dejjem ngħid, biex tinvestiga mill-bidu nett minn kif intat l-art, kif intat l-iżviluppaturi jekk kienux inkompetenti, jekk jafux xogħolhom sew. Jien dak irid inkun naf, l-iżbalji mill-bidu li saru biex joħorġu daw l-iżbalji u nirrenġaw, nipruvaw naħdmu fuqhom ħaj jitrenġaw. Jekk ma joħorġux l-iżbalji, kif ħan nirrenġawhom? Il-politiċi dew jagħtu is-sem tagħhom. Fosthom il-President tal-Parlament Ewropew, Roberta Metzola, illi tiltaqa' mal-familja ta' Jean Paul Sofia u tiegħu l-appoġġ mistħoq lilha. F'ġest simboliku iżda effettiv. Om Jean Paul Sofia tmur quddiem il-Parlament u tpoġġi ritratt tat-tifel tagħha Jean Paul propju ħdejn it-taraġġ ta' Kastilja u quddiemu tpoġġilu x-xemat. Jgħaddi ftit ħin u dan ir-ritratt
jitneħħa minn quddiem Kastilja. Il-Prim Ministru jieħu deċiżjoni oħra, jikteb lill-Prim Imħallef sabiex jappellalu, sabiex l-inkjesta maġisterjali titħaffef. Għaliex kien determinat li rrid jibqa' biss mal-inkjesta maġisterjali, mal-inkjesta li ma tistabbilixxix ir-responsabbiltajiet amministrattivi, issa tistabbilixxi biss ir-responsabbiltajiet kriminali. L-inkjesta maġisterjali ma kienet qatt se twassal biex dak li nafu illum dwar in-nuqqasijiet tal-awtoritajiet li waslu biex ikorralla dan il-bidi fil-fatt inkunu nafuhom. U allura il-Prim Ministru f'dan il-moment flok bidel ħsibijietu marant il-Prim Imħallef, kiteb l-Prim Imħallef sabiex l-inkjesta maġisterjali titħaffef għaliex ma rrid qatt li toħroġ il-verità dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofia li ma verità toħroġ b'inkjesta pubblika. Dan huwa l-mument ta' għaqda nazzjonali favur il-verità, favur l-inkjesta pubblika, favur il-ġid ta' qulied tal-poplu li tant inħobbu, favur il-poplu kollu. Fil-Parlament, l-ogħla istituzzjoni, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech jappella sabiex is-seduta parlamentari tieqaf, tiġi aġġornata u tkun diskussa proprju il-kwistjoni. Il-lixu, il-talba għal-inkjesta publika dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofia. L-Oppożizzjoni ħasset, il-Partit Nazzjonalista ħass li din kienet materja ta' natura urġenti li il-pajjiż ma setax jibqa' jistenna quddiem din is-sitwazzjoni. Il-Prim Ministru oġġezzjona ma qabilx, il-Gvern ma qabilx. Trid TV show. Trid show illi jixxandar fuq il-mezzi tal-internet. L-speaker iddeċida li ma kienx kwistjoni ta' urġenza u għalhekk ma kienx approvata illi issir diskussjoni f'dak l-istadju dwar it-talba għall-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofia. Sadattant. Om Jean Paul Sofia tmur quddiem il-Parlament tiltaqa' mad-deputati huma weħlin u tappellalhom wieħed wieħed individwalment, personalment, tħares f'għajnejhom, tappellalhom, tkellimhom u tgħidilhom sabiex ikunu favur inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Bina. Dilhom ma ridet xejn. Dilhom kienet taflu mhux se ġġib il-Bina lura. Ridet biss illi ssir ġustizzja. Ridet biss illi l-mewt ta' Bina isservi biex ma jkun xi hemm traċedji oħra. Il-ġranet il-ġemgħat komplew igerbu. Żagħżugħ, ħabib ta' Jean Paul Sofia, imur iwaħħal banner. Ġustizzja għal Jean Paul Sofia. Jiġi arrestat mill-Pulizija. Om Jean Paul Sofia tmur ukoll tpoġġi bukket fjuri mal-monument fl-Msida, propju fjum il-ħaddim. Sakemm tasal is-seduta illi fiha il-Parlament kellu jiddiskuti il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni sabiex issir inkjesta pubblika. Kienet seduta straordinarja. Kienet seduta illi fiha smajna lill-Gvern, lill-Prim Ministru, lill-kelliema, lill-Ministri, lill-Segretarji Parlamentari Laburisti, illi kollha iġibu l-argumenti għaliex m'għandix issir inkjesta. Jużaw l-elementi legalistiċi, jużaw l-interpretazzjonijiet legali sabiex ma ssirx inkjesta pubblika. Il-Partit Nazzjonalista, l-Oppożizzjoni kienet determinata. Kella l-argumenti illi ma kien hemm l-ebda raġuni għaliex m'għandix issir inkjesta pubblika. Inkjesta pubblika għandha tgħin
fl-inkjesta maġisterjali għandha tagħti aktar informazzjoni. Isabel Bonnici reġgħet marret qudiem il-Parlament, reġgħet appellat lil kull deputat u tkellmet reġgħet personalment fil-pubbliku qudiem il-Parlament mal-Prim Ministru f'dik il-konverzazzjoni illi fiha l-Prim Ministru għażel illi jkun avukat aktar milli politiku. Għażel illi minflok jisma' lil diklom jitkellemu bl-interpretazzjonijiet legali tiegħu. Baqa' jinsisti propju f'għajnejn Isabel Bonnici illi m'għandix issir inkjesta pubblika, illi l-inkjesta maġisterjali hija biżejjed, illi l-gvern kien jaf biżejjed. U li il-familjari u li l-oppożizzjoni ma kienx qiegħda fi triq is-sewwa. Rossu fuq il-maġistrat biex talqa' inkjesta maġisterjali. Għaliex qed nitkellmu wasalna fil-ħames xahar u fil-ġimgħa tiegħi huwa totalment inaċċettabbli li l-maġistrati inkwirenti meta tajni għall-għodda kollha r-riżorsi kollha. Iddum kważi ħames xhur biex talqa' inkjesta. Jiġifieri dik l-inkjesta kif diġà ma spjegajtek fil-meeting li kellna l-uffiċċju ta' Kongressi għamma nitkellmu. L-inkjesta għandha l-għodda kollha biex tista' tasal għal kull min kien responsabbli. Fil-każ li għandha l-għodda, għandha l-għodda amministrativa, għandha l-esperti tekniċi u għandha r-riżorsi kollha u għandha seta' bil-liġi biex tasal li m'għandix il-vetur. Le, ma naqbilx miegħek fuq dak il-punt. Le, il-maġistrati. Il-maġistrati. Jena kif taf li diġà spjegajtlek, il-maġistrati inkwirenti għandha seta' kollha bil-liġi. L-unet għandha l-indipendenza garantita tagħha. U t-tieni net għandha seta' kollha biex tista' tasal għal kull min kien responsabbli, kull min kien responsabbli għall-akkadut fil-każ tal-mimkien tifel tiegħek. Iżda dan mhux biżejjed. Lil Om Jean Paul Sofia, lil Isabel Bonnici, il-Prim Ministru għalla biex toqgħod attenta għaliex jista' jkun hemm min qed jipprova juża. Dan minn flok dikinhar il-Prim Ministru għannaqa miegħu, daħħala miegħu il-Parlament u jifhem is-sitwazzjoni li kienet tinsab fiha din l-om. Min qed jgħidlek hekk jiddispjaċili, min qed jgħidlek hekk qed juża l-każ tiegħek għal għajnejn oħra. Ħallix xi suġġerimenti għajlilek u qed nidilek bl-ikbar rispett u bl-ikbar fiduri. Ħallix lil min jikkapitalizza mill-każ fortuna tagħhom. Ringrazzjak. Grazzi. Seduta ta' 12 ta' Lulju. Is-seduta li kellha tkun seduta normali li fiha ġurnal Parlament bħalma jiġri f'kull sajf, iżda din kellha tkun seduta storika. Il-lejla il-Parlament ta' pajjiżna għandu quddiemu vot storiku. Kull deputat tal-Parlament, kull rappreżentant tiegħek fil-Parlament il-lejla għandu għażla. Għandu għażla jekk jażilx li jivvota favur il-verità, il-ġustizzja u il-ġid taż-żgħir, jew inkella jivvotax biex joħnoq il-verità, biex jipproteġi lill-kbir. Sa issa minkejja illi Om Jean Paul Sofia għamlet talbiet imqanqla. Ġiet quddiem il-Parlament tittallab. Kelmet lil kull deputat bagħtethom it-tri u talbithom u talbitna l-kol biex nagħmlu inkjesta pubblika. In-naħa tal-Gvern Roberta Bela baqa' jimpika u jistina rasu. Is-seduta lill-Parlament Malti qatt mara bħala. Is-seduta illi fiha kellu jittieħed il-vot mid-deputati individwalment. Personalment, dwar jekk għandix issir inkjesta dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofia. Ix-xeni li rajna l-Parlament kienu xeni straordinarji. Xeni ta' familja, xeni ta' omm, xeni ta' missier, xeni ta' familjari oħrajn li marru l-Parlament fl-Strangers Gallery u ma felħux, ma jirreaġixxux meta l-deputati tal-Gvern kollha
ivvutaw kontrihom. Ivvutaw kontra l-inkjesta ta' Jean-Paul Sofija. U kienu qegħdin jivvutaw kontra Jean-Paul Sofija. Illa li Jean-Paul Sofija riet, bla dubju li riet, li toħroġ il-verità kollha dwar il-mewt tiegħu. Iżda l-Gvern Laburista għal ilhom il-bieb. Kienu xeni illi l-Parlament Malti qatt mara bħalhom. U wara dawk ix-xeni straordinarji ġewwa s-sala fejn tintaqa' fejn jiltaqa' fejn issir is-seduta plenarja tal-Parlament, il-familja ħarġet barra. Ħarġet barra biex tkompli tipprotesta, ħarġet barra biex tkompli issemma li ħina. Ħarġet barra biex terġa' tipprova tkellem u tikkonvinġi lid-deputati. Lill-Ministri Laburisti, lill-Prim Ministru. Iżda reġgħu sabu it-twieqi tal-karozzi imtellejn. Il-Ministri, is-Segretarji Parlamentari, id-Deputati Laburisti saqu minn fuq il-post. Ix-xeni ta' missier Jean-Paul Sofija jipprova jikkomunika l-uġieħ tiegħu ma' min kien għadu kif ivvota kontra t-tifel tiegħu se jibqgħu f'moħħ kulħadd. Seba' xhur li ma norqod jien, seba' xhur. Politika soċjali Malkin! Il-ġabbana ta' minni Malkin tazzira! Rajtu? Mar il-qoddis! Iżda minn hemmhekk il-Prim Ministru għażel li jmur kunċert ġewwa l-Palazz tal-Girgenti. Ma setax jevita dan il-kunċert, kien ilu nniżel fid-djarju tiegħu u qalilna li ma setax jevita. U l-għada filgħodu il-Prim Ministru irranġa intervista one on one ma' gazzetta lokali, ma' stazzjon lokali, sabiex ikun jista' jarġa' jinsisti li m'għandix issir inkjesta pubblika biex jipprova jagħmel damage control quddiem din is-sitwazzjoni illa li x'kien jaf illi l-poplu ma kienx qed jaqbel miegħu, illa li x'kien jaf li l-poplu jrid illi toħroġ il-verità kollha. Tul weġa li għandhom il-ġenituri li għandhalhom jien stajt nara fajni għall-ewwel wieħed. U forsi l-ikbar dispjaċir l-għandi sal-lum il-ġurnata, forsi li dik il-weġa jill-ewwel wieħed m'iniex kapaċi nesprimiha biżejjed. Għaliex forsi fukat wisq fuq li nara li dal-perkors tal-ġustizzja jsiru forsi qed nara hekk bħala proċess disċiplina ta' disċiplina ta' ġustizzja. Il-bieraħ ma tantx tajtu kasa. Min baqtu dan il-messaġġ tista' tgħid kważi ħadd. Iżolat kont. Missier Jean-Paul fil-Parlament għamellek statement da. U ma jinnista nlumu. Ma nafx li raġel muġuħ. Il-lejla jinn se il-binti. U ma nafx li raġel muġuħ. Musa nana il-ħad. Nafx li raġel muġuħ. Għandu raġun. Għandu raġun. Iżda din l-istrateġija ma kienx biżejjed. Illa li ximbat. Ftit wara. Il-Prim Ministru ħass li kellu jirilassa. Kellu joħroġ bil-jott tiegħu mill-porti l-kbir. Isalba. Warajħ. Iħalli dak il-li sar il-Parlament ftit sigħat qabel. Iħalli poplu li qed jappellalu biex issir inkjesta pubblika. It-tensjoni fil-pajjiż kienet kbira. Il-Prim Ministru ma kellux għażla oħra ħlif li jlaqa' grupp parlamentari Laburista fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun. Ftit wara iħabbar illi kien se jagħmel U-turn, kien se jibda l-pożizzjoni tiegħu u issa kien se jagħmel inkjesta pubblika. Nibqa' konvint illi l-metodu l-aktar indikat, l-aktar korrett kien li inħallu l-inkjesta maġisterjali tingħalaq bil-pubblikazzjoni
tal-proċess verbali. Ekk għaddin hemm li għall-pożizzjoni proċedurali l-aktar indikata, in-nies fuq kollox iridu serħan il-moħħ illi kull min kellu tort jew kontribut biex seħħ dal-inċident din id-disgrazzja fatali jrid jerfa' u jħallas il-prezz ta' emilu. U jidni naqgħad ma' dik is-sejħa. Għalhekk nixtieq inħabbar illi se nkun qed naħtar inkjesta skont l-att dwar l-inkjesti. Dan kien f'perjodu fejn diġà kienet qiegħda tkun organizzata manifestazzjoni kbira ġewwa l-Belt, proprju għal dikinhar. Manifestazzjoni pubblika ġewwa l-Belt issir minkejja d-deċiżjoni li ħadd Prim Ministru għalija jattendu eluf fuq eluf. Il-messaġġ kien qawwi illi l-poplu jrid isemma leħnu, il-poplu jrid riformi, il-poplu jrid bidla fid-direzzjoni ta' din l-industrija. Jrid aktar sigurtà u jrid fuq kollox illi issa l-inkjesta pubblika tistabbilixxi r-raġunijiet. Wara perjodu qasir il-Maġistrat inkoerenti tikkonkludi l-inkjesta maġisterjali u tingħadda għand l-Avukat Ġenerali u għand il-Prim Ministru. U din l-inkjesta tistabbilixxi illi għandhom jittieħdu passi kontra 5 persuni. Iżda ma titħolx fl-elementi amministrattivi, ma titħolx fir-responsabiltajiet tal-awtoritajiet, ma titħolx biex insibu r-responsabilità politika ta' min kien verament responsabbli għal-mewt ta' Jean Paul Sofia u għal-kroll tal-binja li hawn f'Kordin. Il-gvern f'paniku. L-oppożizzjoni tibqa' tinsisti li għandhom jinġarru r-responsabiltajiet anki mingħand min kien kontra li ssir inkjesta pubblika. Is-sejħa tiegħi tibqa' għal aqda nazzjonali favur is-sewwa. Aqda nazzjonali minkejja li Robert Abela ma jridx jipparteċipa fiha. Kull min irid is-sewwa f'dar pajjiż għandu jitkellem. Kull min irid is-sewwa għandu jingħaqad. Kull min irid li jwaqqaf din it-tirranija. It-tirranija ta' min hija hemm biss għal minnu kbir fil-waqt li abbanduna r-ruħ soċjali u l-iżgħir għandna dmir il-kol li aħna li naqdu u nwaqfuha. Il-Partit Laburista jorganizza attività ġewwa l-Gudja dirizzata minn Robert Abela u fija il-Prim Ministru jiddikjara illi r-responsabilità għal dak li għaddit minnu omm Jean Paul Sofia. Ir-responsabilità għall-uġieħ, għall-protesti li kellhom jagħmlu il-familjari ta' Jean Paul Sofia ma kienx tiegħu, ma kienx tal-gvern tiegħu, ma kienx tad-deputati li votaw kontra l-inkjesta pubblika, iżda kien tas-soċjetà, kien tagħna l-koll. Isabel Bonnici u John Sofia, l-papa ta' Jean Paul, dak li qegħdin jitolbu huwa bid-dritt tagħhom biex aħna is-soċjetà l-pajjiż ġabhom f'sitwazzjoni l-dan nies illi biex jieħdu dak li hu tagħhom iridu jagħmlu l-protest. Tkun appuntata l-inkjesta pubblika immexxija mill-imħallef emeritus Zammiti McCain u din tibda tisma' xhieda
tisbda tisma ix-xieda kollha, ix-xieda li huma involuti, ix-xieda li huma responsabbli, iċ-ċermen tal-awtoritajiet, il-familja ta' Jean Paul Sofija, il-persuni illi kienu responsabbli dwar kif ingħatat l-art għal din il-binja, il-mod is-sinerġija bejn id-diversi awtoritajiet, is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Wara li għaddi il-perjodu, wara li nstema' ix-xieda, l-inkjesta tkun konkluża. U tistabbilixxi l-aktar punt kruċjali, il-punt fundamentali. Tistabbilixxi illi l-Istat huwa responsabbli għall-mewt ta' Jean Paul Sofija. Hija dikjarazzjoni li ma tistax tittieħed b'mod iżolat mis-sitwazzjoni. Hija t-tielet darba li l-Istat instab ħati ta' mewt jew qtil ta' persuna. L-Istat instab ħati fil-qtil politiku ta' Defni Caruana Galizia. L-Istat instab ħati li ma provdix is-sigurtà neċessarja, li ma provdix l-appoġġ neċessarju għall-omm Bernice Kassar Niċilja li nqatlet fi violenza domestika. U issa l-Istat jarġa' jinstab ħati responsabbli għall-mewt ta' dan iż-żagħżugħ Jean Paul Sofija. Għalhekk kienet importanti l-inkjesta pubblika għaliex stabbilixxejna ta' min hi r-responsabbiltà ewlenija tal-Istat iswed fuq l-abjad. Kien hemm li l-Istat instab illi falla, ara, bej wieħed uħor f'sena kien hemm l-Istat illi instab illi falla lil Bernice Kassar Niċilja, li l-Istat instab illi b'xi mod jew ieħor falla lil poplu fil-każ tal-Vital Sustiwert. Issa f'din l-inkjesta kien hemm illi l-Istat kellu jinstab responsabbli, ġifieri u ħadd ma refa' responsabbiltà politika. L-inkjesta tkellmet dwar kwistjoni ta' nfurzar. Wieħed mill-punti kruċjali li tistabbilixxi l-inkjesta fil-bidu tad-deċiżjoni tagħha huwa proprju il-fatt tal-inkjesta maġisterjali fil-konfront ta' inkjesta pubblika. U l-inkjesta tistabbilixxi illi mhux veru, illi huwa żbaljat minn jirraġuna kif irraġuna l-Prim Ministru, illi ma jistgħux iżiru żewġ inkjesti paralleli. Din hija responsabbiltà diretta fuq il-Prim Ministru illi kienu illi mexxa l quddiem l-argument illi ma jistgħux isiru u li m'għandhomx isiru illa lix waħda tista' tfixkel lill-oħra. L-inkjesta tiddikjara ċar illi dan kien argument żbaljat. Għalhekk ukoll hemm responsabbiltà politika. L-inkjesta tistabbilixxi diversi fatti. Tistabbilixxi li minn diversi xhieda jirriżulta illi s-sitwazzjoni f'dan is-settur fil-mod kif jaħdmu l-awtoritajiet huwa comedy of errors, kummedja ta' żbalji, kummedja ta' nuqqasijiet. Mhux biss tistabbilixxi l-inkjesta illi l-eżekuttiv min iwettaq il-gvern huwa responsabbli ta' żbalji ħoxnin li qatt ma jmisshom saru. Kif għadu għaw il-Ministru Żrinżo Azzopardi? Jiena nsaqsi Prim Ministru kif għadu għaw il-Ministru Mirjam Dalli, il-Ministru Silvio Schembri, min se jerfa' ir-responsabilità? Tittara int ukoll li terfa' ir-responsabilità tan-nuqqasijiet kollha tagħhom u anki tiegħek kemm qabel u kemm wara il-mewt traġika ta' Jean Paul Sofija. Tistabbilixxi l-inkjesta illi dan is-sit li hawn warajja illi sar fuq art pubblika ma kien taħt il-kontroll tal-ebda awtorità. Ma kien qiegħed jiġi sorveljat mill-ebda entità. Ma kienu qed jittieħdu l-ebda prekawzjonijiet għas-saħħa u s-sigurtà. Ma kienx magħruf kemm hemm ħaddiema fuq il-post tax-xogħol. Ma kienx stabbilit min huma il-ħaddiema. L-inkjesta tistabbilixxi ir-responsabbiltà ta' identità, l-Aġenzija Identità.
l-aġenzija li għandha r-responsabilità illi tikkontrolla il-persuni illi jingħataw il-permessi tax-xogħol u tistabbilixxi li dawn il-permessi m'għandhomx jingħataw mingħajr il-konsiderazzjonijiet neċessarji. L-inkjesta fuq kollox tistabbilixxi illi chairperson wara chairperson ta' awtorità wara awtorità kienu qegħdin jieħdu l-pożizzjoni illi huma ma kienu jafu xejn, illi huma ma kienux involuti, illi huma ma kienux qegħdin jissorveljaw. Dan li qalet l-inkjesta u meta tisma' dawn il-konklużjonijiet tikkonkludi mhux ta' b'xejn li ma ridux inkjesta pubblika. Jien ma nixtieqx li jibni kumital xejn u laqqas il-vittmi kollha li kien hemm qablu sewwa. Nixtieq ukoll nirringrazzja ħafna ħafna s-support li sibt mingħand il-ħafna. U nisperaw li nimxu l quddiem għall-riforma li taħdem. L-inkjesta tistabbilixxi iktar. L-inkjesta tistabbilixxi illi kien hemm nuqqasijiet kbar fil-proċeduri tax-xogħol. L-inkjesta tistabbilixxi illi ministri tal-gvern kienu rubber stamp biss ta' dak li kien qiegħed għaddej. L-inkjesta tistabbilixxi nuqqasijiet kif ingħatat l-art. Quddiem dan kollu il-Prim Ministru jibqa' jsostni illi m'għandux iġor ir-responsabilità. Waħda mill-rakkomandazzjonijiet li jista' joħroġ biha s-sum tal-Kumitat tal-Parlament li jkun hemm amalgamazzjoni tal-funzjonijiet tal-infurzar ukoll. Naħseb tkun suġġeriment li huwa wieħed prattiku dan. Ġifieri għandi nifhem li ħadd mhu se jerfa' responsabilità politika. Dawk kollha li l-inkjesta identifikat li għandhom jerfgħu r-responsabilità b'mod wiesa' f'dawn l-aħħar sija diġà rfgħu r-responsabilità. Sabet lill-istat ukoll. L-istat sabet responsabilità fuq il-kwistjoni tal-infurzar. Il-Ministri tal-Gvern jibqgħu jsostnu li m'għandhomx iġor ir-responsabilità. Id-Deputati tal-Gvern jibqgħu jsostnu li m'għandhomx iġor ir-responsabilità. Għalli ma raġuni ħadd ma jrid jerfa' responsabilità politika minnkom? Ma naħsibx li qed tkun korretta. Nilqgħu bħala gvern ir-rakkomandazzjonijiet kollha illi ħarġu mill-inkjesta pubblika xogħolna huwa. Ma temmen li se jwettquhom il-bidliet li suppost wettqu qabel. Qed inwieġbek. Xogħolna huwa li flimkien mal-Prim Ministru fil-kabinet inkomplu wettqu dawn ir-reformi. Ħadd ma refa' responsabilità politika kellek il-każ tal-assassinju ta' Tifni Caruana Galizja, kellek il-każ tal-Vitals, ħadd ma jerfa' responsabilità politika su xejn mhux hekk. Ana ma nħedux lezzjonijiet dwar kif terfa' responsabilità politika mill-Partit Nazzjonalista. Ejja nħarsu l quddiem biex nimplementaw ir-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika. Għandek fiduċja li se jiġu implementati mill-istess nies li ma implementawhomx qabel? Fiduċja assoluta fil-Prim Ministru. Fil-Ministru l-oħra għalih? Rakkomandazzjonijiet li ħajkunu qed jiġu implementati fil-jiem u xogħol li ġejjin. Però l-inkjesta sabet l-istat ħati wkoll. Le, mhux hekk insabet l-inkjesta bir-rispett kollu. Paġna 405. Le, bir-rispett kollu. U b'mod kollettiv il-Gvern isostni u jiddikjara illi r-responsabilità għandha tintrefa biss mid-chairperson tal-awtoritajiet, mill-membri tal-bordijiet, tal-awtoritajiet, l-istess awtoritajiet li huma appuntati mill-Gvern innifsu. Il-Prim Ministru jibqa' jibes quddiem din is-sitwazzjoni, jibqa' jsostni illi kulħadd hu responsabbli minn barra hu u l-Gvern tiegħu. Il-Gvern kien immussi wara il-mewta traġika ta' Miriam Paċ, l-Oppożizzjoni, il-Partit Nazzjonalista talab illi ssir insista illi ssir inkjesta pubblika biex toħroġ il-verità. F'dak il-perjodu wkoll l-Oppożizzjoni, il-Partit Nazzjonalista preżenta numru ta' proposti dwar il-proċeduri, dwar il-garanziji li għandhom jingħataw, dwar l-assigurazzjonijiet li għandhom jingħataw biex din l-industrija tissaħħa f'dik li hija saħħa u sigurtà. Iżda minn dan il-Gvern ma sema xejn, għalhekk hemm ir-responsabilità għax kien imwissi. Għaliex wissewh propju wara il-mewt ta' Miriam Paċ u anke qabel meta kien hemm l-inċidenti u tawh il-listi
ta' x'għandu jagħmel, ta' fil-proċeduri ta' kif għandhom jinbidlu. Iżda li l-min kien qed iwissieħ, il-gvern fl-ogżammu miegħu warbu u iżolaħ. Wara l-konklużjonijiet tal-inkjesta, il-Partit Nazzjonalista, l-Oppożizzjoni jibqgħu jinsistu li għandha tintrefa responsabilità politika. Ippreżentaw mozzjoni ġewwa l-Parlament biex tkun diskussa fejn talbu illi tintrefa r-responsabilità u jkun hemm ir-riżenji ta' tliet ministri illi huma l-ministri responsabbli mill-awtoritajiet illi fihom hemm nuqqasijiet kbar illi waslu għal din it-traċedja. Il-Ministru Mirjam Dalli, il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi u il-Ministru Silvio Schembri. Jaħtieġ illi f'dan il-pajjiż tiddaħħal il-kultura tar-riżenji, mhux sempliċiment biex ikonna riżenji, imma biex ikun hawn bidla fil-mentalità, biex ikun hawn id-dixxilpina u s-serjetà. Dixxilpina u serjetà illi jistgħu jkunu il-komponenti ewlenin biex ikunu evitati traċedji bħal ta' Jean Paul Sofija. Se nkunu qegħdin din il-ġimgħa nippreżentaw mozzjoni illi trid tiġi diskussa fil-ġurnata illi l-Oppożizzjoni tista' tisforza diskussjoni fil-Parlament, tista' allura tisforza diskussjoni ta' din il-mozzjoni l-istess palma minnha fit-12 ta' Lulju tas-sena l-oħra. F'din il-mozzjoni ħankunu qegħdin insejħu u nitolbu vot ta' sfiduċja fit-tliet ministri illi diġà indikajna u ċoe Stefan Zrinzo Azzopardi, Mirjam Dalli u Silvio Schembri. Tliet ministri illi taħtom kienu jaqgħu it-tliet entitajiet illi l-inkjesta pubblika illi aħna konna insistejna liha u li aħna wkoll flimkien ma' Isabel Bonnici rnexxinna illi ssir iddikjarat illi kellhom diversi nuqqasijiet. Fil-konklużjonijiet, il-bord tal-inkjesta qal li l-gvern ma kellek xejn sew, qaltlu comedy of errors. Għalina mhuwiex aċċettabbli le illi jkollok dikjarazzjoni li kellek comedy of errors rigward mewt traġika ta' żagħżugħ ta' 20 sena f'dar pajjiż u ħadd mhu responsabbli. Is-sit li hawn warajja, is-sit fejn intradam iż-żagħżugħ Jean Paul Sofija, issa se jkun konvertit mibdul fi ġnien. Ġnien Jean Paul Sofija. Idea tajba, idea pozittiva. Iżda aħna rridu li f'dan il-ġnien jiġu n-nies li għandhom fibra. Irridu li f'dan il-ġnien jiġu n-nies li jaħsbu. Irridu li f'dan il-ġnien jiġu il-persuni illi huma kapaċi jikkumbattu biex tinbidel is-soċjetà. Irridu illi f'dan il-ġnien jikbru is-siġar. Jikbru tikber it-tama illi dan il-pajjiż verament jinbidel. Tajjeb li se jkollna ġnien Jean Paul Sofija meta jitneħħa dan id-debri li hawn warajja. Iżda ma rridux li jkollna bżonn li narġgħu nagħmlu ġnien għal xi ħadd ieħor. Irridu illi ġnien Jean Paul Sofija jkun ġnien uniku, ġnien partikolari, però jien assiguraw illi dan ikun l-uniku ġnien illi qed isir għal vittma ta' Malti, ta' ħaddim Malti fuq il-post tax-xogħol.